B'investiment ta' aktar minn 21 miljun euro, 17 minnhom fondi Ewropej, dik li salum kienet art abbandunata f'ħalfar se tinbidel faċilità tal-ola livell li se titratta tipi ta' skart li sa jseknu jintefgħu fil-miżbla bla ebda proċessar. Mifruxa fuq 7 tonnit ta' art dik li qed issejjaħ bħala Multi-Material Recovery Facility se tejjeb l-effiċjenza fl-maniġġar tal-iskart. Iċ-Chairman tal-Waster David Borch spjega li fost l-iskart li se jiġi proċessat f'din il-faċilità hemm min jam saqijiet, ħġieġ, tamir elettroniku u tires. Dan aħna se naqduh kollu u flok tunnellati kbar ta' skart bħal saqijiet, bħal injam, bħal gypsum boards jintremew fil-miżbla dan l-impjant se jkun qed jirriċiklaħ, jippakjaħ u mbagħad jesportaħ biqliħ. Ġela darba jkun lest il-post se jiflaħ sa 20,000 tunnellata ta' skart. Ix-xogħol ta' skavar diġà beda u l-proġett kollu mistenni jkun lest fi żmien sentejn. Il-perit Jean-Luc Zarb spjega kif se jiġi sfruttat il-potenzjal tal-użu massimu ta' din l-art. Ħankun qegħdin niskavawha taħt l-art biex nużaw bħala storage, ħankun qegħdin nagħmlu l-faċilità fuq il-livell tal-ground floor, biss anke ħankun qegħdin nużaw ukoll il-bejt. ħankun qegħdin nużawh biex nistorjaw il-materjali ħankunu qegħdin nisseparaw u ħankunu qegħdin nipproċeġġuhom ukoll b'canopy. Li ma' canopy ħadkun qed tevita li l-elementi tat-temp ma jxekkilx mal-kwalità tal-materjal. Il-Ministru għall-Ambjent José Herrera qal li l-Gvern huwa kommess u determinat li jħaddem politika ta' ekonomija ċirkolari u biex iħaddimha jrid jindirizza l-iskart b'mod modern. Dan il-proġett hawnhekk sa jindirizza problema li s'issa ma kienx indirizzata biżżejjed ta' ċertu materjal li kien qed jispiċċa ġol-miżbla. Jew jiġi esportat flus kbar. Ġifieri, bulk waste, mattresses u affarijiet simili bħal dawn. Jiġu hawnhekk ħajkonna ħafna solari, nekonomizzaw fl-ispazju, se jiġi separat u ma tiġi riċiklat. Il-Ministru Edward Zamit Lewis u Segretarju Parlamentari Aron Farrugia saħħu li dan il-proġett se jgħin biex jintlaħqu l-miri Ewropej fis-settur. Għal ukoll li fil-budget li għadu kif tħabbar hemm numru ta' proġetti li bihom il-Gvern wera l-istrateġija ċara tiegħu fejn jidħol l-iskart. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.